Insemmilkom il-programm huwa News.mt. Kif forsi tiġa smajtu l-Isqof Charles Scicluna kien ikkonfermat li se jkunu l-Arċisqof ta' Malta. Dan tħabbar aktar kien illum f'konferenza ta' l-aħbarijiet għalhekk ma jistax jonqos li fil-programm tagħna llum se nanalizzaw din l-għażla. Naħseb il-mulej preparaħ b'ħafna affarijiet. Naħseb l-ewwel nett hija l-karattru tiegħu, li huwa karattru ferriħi ħafna. Taħ ukoll intelligenza kbira, għandu ħafna knowledge, għandu ħafna u dak ngħidulu bl-Ingliż sharp. Dawn huma l-kummenti tal-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona dwar is-suċċessur tiegħu. Ma' News.mt l-Arċisqof Emeritu tkellem l-għada li kien ikkonfermat li l-Isqof u Amministratur Apostoliku Charles Scicluna se jkun l-Arċisqof il-ġdid ta' Malta. Għal Cremona il-ħatra ma kienx sorpriża. Dan anke għax Scicluna għandu esperjenza kbira fl-ogħla istituzzjonijiet tal-Knisja Kattolika. Fl-1986 l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa ordnaħ bħala qassis. Fl-istess waqt Scicluna kompla jistudja l-dottorat fil-liġi kanonika fl-Università Pontifikal Gregorjana f'Ruma. Bejn l-1990 u l-1995 Charles Scicluna serva bħala difensur fil-Qorti Metropolitana f'Malta u professur ta' Teoloġija Pastorali u Liġi Kanonika fil-Fakultà ta' Teoloġija. Dan fl-istess waqt li serva bħala viċi rettur fis-Seminarju tal-Arċidjoċesi. Kien fl-1995 li Scicluna beda il-karriera fil-Vatikan. Beda bħala deputat fil-promozzjoni tal-ġustizzja fit-Tribunal Suprema fis-Sinjatura Apostolika. Mal-Kardinal Ratzinger, li eventwalment sar Papa, ħadem fil-Kongregazzjoni tad-Duttrina tal-Fidi. Fl-2012 ġie lura Malta bħala Isqof Awżiljarju biex jassisti lill-Arċisqof Paolo Cremona. Nista' ngħid li aħna mxejna tajjeb ħafna flimkien, qatt ma kellna xi ngħidu, u għalija kien għajnuna kbira, ġifieri hemm din l-esperjenza kbira li għandu. Naħseb fuq dak id-dwal u anki dawn il-ftit xhur li huwa għamel imexxi l-Knisja, naħseb li ta' prova biżżejjed li hu kapaċi jmexxi l-Knisja ta' Malta. L-Isqof Scicluna igawdi mill-fiduċja sħiħa tas-Santa Sede. Tant li riċentement il-Papa Franġisku ħatru bħala l-President ta' Kummissjoni Speċjali fih dan il-Kongregazzjoni għad-Duttrina tal-Fidi. Kummissjoni li se tkun qed tistudja l-appelli dwar offiżi serji mir-reliġjużi. Il-Vatikanista Frank Zammit jinnota kif il-karriera fil-Vatikan serviet biex fil-post fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet kulħadd sar konxju tal-ħiliet ta' Scicluna. Għandu rispett enormi, jiena naf ħafna kardinali, ħafna isfqiet minn madwar id-dinja u kif semmilhom Malta jgħidulek Monsinjur Scicluna. Ġifieri dana kien għal 10 snin serva bħala promotur tal-ġustizzja fil-Kongregazzjoni tad-Duttrina tal-Fidi. L-aktar kongregazzjoni, l-aktar ministeru importanti fis-Santa Sede fil-Vatikan. Meta ftit jimilu Scicluna nħatar bħala President tal-Kongregazzjoni tal-Fidi, ħafna interpretawha bħala messaġġ li l-Papa ma jridux imexxi l-Knisja f'Malta. Illum għandna interpretazzjoni differenti. Scicluna qiegħed f'pożizzjoni rari. Ma tiġrix ħafna drabi ma' isfqiet mhumiex Taljani, ħafna drabi il-Papa forsi jdaħħal f'kongregazzjonijiet u kummissjonijiet pontifiċi isfqiet, arċisfqiet metropoliti Taljani biex jgħinu l-Kurja. Forsi l-Papa qed jara l-Malta extension tal-Italja, jew għax aħna tant viċin l-Italja. Zammit jiddeskrivih bħala bniedem ta' karattru sod, iżda li jaf jagħder fejn ikun hemm bżonn. Ta' bniedem lider ħafna huwa raġel ta' karattru sod, pero ġili rajtu wkoll jiena ta' karattru iħen, ġifieri sod fejn għandu jkun sod u ħanin ma' min għandu jkun ħanin. Ma jistax ikun ta' karattru dajjef għax ma joħroġx il-messaġġ tiegħu ta' Arċisqof u jaf jippreġudika lilu nnifsu u tmexxija tiegħu. L-Arċisqof Emeritu japprezza l-attitudni ta' Scicluna meta iffaċċjat bi problema. Ġifieri jekk tippreżentalu problema, kapaċi janalizza, jifhimha mal-ewwel, ġifieri għandu moħħu hekk jaħdem mal-ewwel. Naħseb imbagħad minn barra dawn il-karatteristiċi propri wkoll, naħseb il-mulej kemm ilu jgħix bħala saċerdot taħt ċertu biex ngħidlek qed jgħallmu l-mulej
biex ikun preparat propju għal din il-karika ġdida li se jkollu. U n-nies, x'taħseb dwar Charles Scicluna? Suppost li hu kapaċi, issa naraw. Naħseb li hu tajjeb ħafna. Eċċellenti. Peress li kellu kuntatti mal-Vatikanu daw l-affarijiet kollha naħseb li jisħollu jiena. Mill-aħjar Arċisqof li se jkollna. Joġobni ħafna. Però naħseb li jixraqlu għax issa ilu jservi bħala flok l-Arċisqof. Fraħt li għażlu lilu ngħidlek il-verità. Ma nafx għax naħseb jidher tajjeb ukoll bħal ieħor, Jiena għalija jista' jkun min ikun ma tagħtax ma jaffettwanix qed tifhem. L-Arċisqof l-aqwa li jagħmel il-ġid huwa l-Maltu. Tajjeb ħafna fraħt bih, x'ħelu dejjem daħqani. Bħala eżempju ta' ħafna eżempji tajbin u naħseb jiraġuna fuq ħafna affarijiet. Naħseb ikun moderat, naħseb li għażminiet tal-lum tajjeb ħafna naħseb. Good choice. Għaliex fuq il-rekord tiegħu li għandna u li nafu fuqu, naħseb li jkun tajjeb ħafna. Naħseb tajjeb għal da żmien u naħseb li jisma' l-opinjonijiet ta' kulħadd. Bħal dejjem bniedem mitfema, oħrajn għalkemm inqas fin-numru ikkummentaw mod ieħor. Jidher li jixraqlu, imma jidher hemm qed urieda xtaqa. Issa hu jaf. Kien jaf li se jilħaqu nara jiena mill-aħħar pastorali mill-ewwel ta' indikazzjoni se jilħaqu kien jermark dilu snin twali jermarkt. Ngħid għalija kienet ġales tal-biċċaw, ġifieri. M'għandi xejn kontri, imma ċertu affarijiet xi kultant jidhru biċ-ċar. Laqas xejn, anzi jmur id-direzzjoni l-oħra fil-fema tiegħi. Ma jogħġobni xejn qasset ħabiet. Is-sena li għaddiet kienet waħda ta' sfida għall-Knisja Kattolika f'Malta. Ir-riżenja tal-Arċisqof Emeritu Cremona ma kienx każ iżolat. Kien hemm assisin li tresqu l-qorti akkużati b'abbuż u l-Kurja għalqet is-sena finanzjarja b'telf kbir. Jiena naħseb li l-Knisja Maltija tinsab fi kriżi. Ġifieri fi kriżi kemm tal-fidili, kemm tal-merħla u kif ukoll tal-kurja tagħha. Jiena naħseb li Monsinjur Scicluna jrid jidħol waħda bir-ras u jrid jara li ikollu kurja soda, li kollu kurja timxi b'kumpassjoni ma' min ikollu bżonna, ikollu kurja mhux li tinki lil min ikollu bżonn l-għajnuna tagħha u jkollu kurja b'qalb kbira ma' kull min ikollu bżonna. Fit-tmexxija tiegħu l-Arċisqof il-ġdid se jaħtar nies ġodda u assisin diġà kummentaw fuq il-pis li jġorru dawk li jdawru lir-raj spiritwali. Staqsejna lil Cremona kemm iġorru pis dawn il-persuni. Le, ovvjament, ġifieri fis-sens li hu irid islilu nnifsu li huwa komdu mal-persuni li hemm hemmhekk. Ġifieri naħseb li jagħmel rixafil m'hemm xejn ġdid fiha, ġifieri. Naqwa li jfittex il-persuni li huma kapaċi jgħinuh. Forsi f'affarijiet li ma jistax jagħmel hu jidħlu huma u bl-istess spiritu li jitlu fihom, ġifieri li n-nies nħobbuhom u nersqu lejhom. Waħda mill-isfidi li għandu l-Arċisqof il-ġdid huma r-relazzjonijiet ma' istituzzjonijiet oħra fil-pajjiż. Il-Prim Ministru tkellem dwar ir-rwol li għandhom iż-żewġ naħat. Ħajkollu rwol importanti ħafna li jkompli fuq ix-xogħol li għamel Monsinjur Cremona li wiret il-Knisja f'mument importanti u kruċjali. F'Monsinjur Cremona dejjem kont insib persuna illi magħha tista' titkellem anke femm konna ma naqblux. U jinċert mill-mod ta' kif sirt naf lil Monsinjur Scicluna matul il-xhur u snin li għaddew li nistgħu nżommu dit tip ta' relazzjoni fejn l-Istat u l-Knisja huma separati minn xulxin imma m'għandhomx ikunu għedewwa ta' xulxin. Żgur li hemm stennija għal mod kif se jirnexxielu joħloq diskussjoni mas-soċjetà ċivili. Forsi imma dik l-iktar progressiva u liberali li seta' kien hemm mumenti fejn iddarset b'kummenti minn tiegħu. Dwar dan tkellimna ma' Gebi Kallejja li tmexxi il-Kumitat Konsultattiv dwar id-drittijiet ċivili f'pajjiżna. Aħna dejjem infittxu li naħdmu b'kollaborazzjoni, ġifieri aħna żewġ entitajiet separati, aħna entità sekulari, imma nafu li pereżempju l-Knisja tieħu 35% tal-iskejjel u tal-edukazzjoni f'Malta u allura għalina importanti li jkun hemm relazzjoni fejn għall-inqas f'dak li nistgħu naħdmu flimkien. L-isfida li l-Knisja titkellem mas-soċjetà tal-lum jislita wkoll l-Arċisqof Cremona.
Fil-fatt ipoġġiha fuq net tal-lista meta nistaqsuh dwar l-ikbar sfida li se jkollu l-Arċisqof il-ġdid. Jien naħseb l-ikbar sfidi li għandha l-Knisja hija propju biex tkun dejjem iktar titkellem mal-persuni tal-lum. Il-Knisja ovvjament tonqos bħala numri bħalma ġara kullimkien, allura l-mulej jridu nitolbuh bl-Ispiritu Santu biex jagħtina dwal kif dawn il-persuni jkunu jistgħu jaraw ukoll dak li hemm sabiħ fil-Knisja ta' Kristu. Kif jispiċċa dan il-programm jibda One News fejn naturalment tistgħu tkomplu issegwu dwar din l-aħbar. Intant infakkarkom li dan il-programm tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Għandna wkoll paġna Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna, il-lejli tajjeb.